bejn il-25 ta' Ġunju u 2 ta' Lulju ser ikollna fostna grupp ta' studenti adolescenti bejn 12 u 16 sena akkumpanjati minn l-allima tagħhom żgħażagħ ukoll ser jiġu għaw fostna għawdex sabiex jagħmlu esperjenza ta' ħajja, esperjenza fejn ser jiltaqgħu mal-poplu Awċi fid-diversi realtajiet tiegħu mal-adolescenti, maż-żgħażagħ u anke mal-persuni adulti u hemmhekk aħna ser nagħmlu esperjenza flimkien illi tinkludi momenti kulturali, momenti rikreattivi u anke momenti spiritwali. Għaliex l-Iraq, għaliex inizjalment kellna kuntatt ma' dan is-saċerdot mill-Iraq illi xtaq propju illi minflok aħna nibatu l-flus hemmhekk nkunu qed nagħmluhom b'dan il-mod, niffinanzjaw dawn l-istudenti u jiġu huma hawn fostna u jagħmlu din l-esperjenza. Niftakru li dawn ġejjin minn ambjent fejn kellhom jiġu literalment rilokati mill-post, miż-żona fejn kienu qed jgħixu. Immaġina inti kont tgħix f'parti tal-pajjiż u bil-fors kellek tmur tgħix f'parti oħra tal-pajjiż għax hemmhekk ma stajtx tibqa' minħabba raġunijiet ta' theddid ta' gwerra. Għaldaqstant dawn huma studenti, dawn huma żgħażagħ illi batew fil-ħajja tagħhom, aħna nixtiequ li nagħtuhom esperjenza sabiħa. Ovvjament aħna kif nafu meta wieħed jagħti wieħed jirċievi u aħna ċerti wkoll li din ser tkun esperjenza reċiproka illi aħna ser nagħtu mill-ħin tagħna, aħna ser nagħtu mill-flus tagħna wkoll, aħna ser nagħtu mill-imħabba tagħna, naqsmu l-imħabba tagħna ma' dawn ħutna u huma żgur li ser jirreċiprokaw bil-mod sabiħ tagħhom. Aħna qed inħeġġu ħafna lill-istudenti, l-adolescenti li jagħmlu parti minn ħafna gruppi li għall-grazzja tal-Alla għandna ġewwa l-gżira tagħna ta' Għawdex sabiex nipparteċipaw billi minn qabel, minn ġimgħat qabel nissensibilizzawhom u wkoll ninvolvuhom f'attivitajiet ta' fundraising illi jieħdu diversi forom. Għandna attivitajiet ta' bake sales, per eżempju, għandna car washes, għandna wkoll studenti li qed jippruvaw jiġbru ir-ram sabiex imbagħad dan jiġi mibjuħ u naqalgħu xi ħaġa tal-flus li tmur propju għal dan il-fond. U diversi attivitajiet mod kreattiv li jafu joħolqu l-adolescenti u iż-żgħażagħ tagħna. Qegħdin ukoll ninvolvu lill-azzjendi privati, kuntattjajna diversi azzjendi privati u għall-grazzja tal-Alla dawn ukoll urew l-interess li joffrulna il-ħobs, joffrulna l-groceries, joffrulna l-ikel għall-breakfast. Għandna wkoll familji li ser jagħtu xieklu biex veru se jospitaw għal ikla jew tnejn lil dawn l-istudenti u wkoll għandna diversi ristoranti illi offrewna u nħeġġeġ ukoll oħrajn li forsi qed jisimgħuna sabiex jagħtuna wkoll il-possibilità illi dawn l-istudenti jieklu għandhom u jaqsmu magħna minn dak li għandhom.